Grazzi li qed issegwu l-programm. Sa nibdew bl-ewwel parti ta' intervista ma' Dr. Robert Aquilina li huwa l-President tar-Repubblika. Dr. Aquilina, naf li iddedikat ħafna lejn din lejn ir-Repubblika inti u tagħmel ħafna sigħat u ħafna xogħol. U dan ukoll tagħmlu b'xejn l-ewwel nett kif minn fejn ġibuhom il-fondi għal-Repubblika. It-tieni nett minn fejn tiġik din l-enerġija biex tibqa' miex il-quddiem biha. So, mela aħna il-fondi kollha li għandna kollha kemm huma ġew mingħand il-pubbliku. Aħna l-unika mod kif niffinanzjaw lilna nifisna sissa huwa permezz ta' donations li dak li jkun jagħtina jew online jew inkella fil-protesti u fil-velji illi nagħmlu. Il-fondi tagħna ma jippermettux illi aħna nitħallsu u għax l-istatut tagħna ma jippermetti illi l-membri tal-kumitat tagħna jitħallsu. L-enerġija, naturalment, bħalma nagħmilin jagħmlu sħabi fil-Kumitat Eżekuttiv tar-Repubblika. L-enerġija ġiba mill-determinazzjoni, mill-bżonn illi pajjiżna jagħmel il-bidliet illi huma meħtieġa. Jiena nemmen b'qalbi kollha li pajjiżna għandu bżonn jagħmel sensiela ta' riformi biex l-istituzzjonijiet tagħna tassew jibdew joperaw għal ġid komuni għaliex mhumiex qegħdin joperaw għal ġid komuni. Apparti minn hekk, vera jsir sagrifiċċju ta' parti tagħna, però rrid ngħid illi tħossok ukoll f'post privileġġjat fis-sens illi llum il-ġurnata wara ħames snin ħani Italija attiv fis-soċjetà ċivili, inti tkun bniet ċertu kuntatti, tkun irbaħt il-fiduċja ta' parti mill-pubbliku u tkun irbaħt il-fiduċja ta' persuni bi rwolijiet importanti ħafna fl-istituzzjonijiet illi jgħaddulek ċerta informazzjoni. U permezz ta' dik l-informazzjoni inti tkun tista' tieħu ċertu passi. U allura fil-waqt illi l-isfidi huma kbar, wieħed irid ukoll japprezza minn fejn talaq għal fejn qegħdin. Jiena inħoss ċertu obbligu lejn dawn il-persuni li personalment jgħaddu li informazzjoni importanti u sensittiva ħafna, jiena nwiedhom u nġeddet il-weda tiegħi illi jiġi xiġri jiena qatt ma nikxef is-sorsi tiegħi ikunu x'ikunu l-konsegwenzi, u jiena nemmen li dik il-garanzija twassal biex sorsi oħra jersqu il-qudiem. Mingħajr dawn is-sorsi diffiċli biex tagħmel ċertu passi għaliex inti jkollok bżonn l-informazzjoni f'idejk u jkollok bżonn l-evidenza f'idejk. Jekk nieħdu nerġgħu il-każ tal-Bank Pilatus, dimentli li kellna l-informazzjoni biss, stajna nagħmlu biss erba' passi. Kien biss meta is-sorsi kelmuni u għadduli fiżikament ċertu evidenza illi stajna nagħmlu ċertu passi fil-qrati. U allura jiena fil-waqt kif ngħid illi nara li hemm sfidi kbar quddiemna, però fl-istess ħin inħares b'ottimiżmu lejn il-futur għaliex nemmen illi irbaħna l-fiduċja ta' partijiet importanti mill-istituzzjonijiet tagħna u jiena nemmen illi qegħdin naslu ħafna aktar għand in-nies. Mill-feedback illi jiena jkolli direttament min-nies fit-triq iċempluli xi mod niltaqa' magħhom, jien qed nara illi dak li jkun qed jibda jemmen illi hu possibbli illi naslu. U naħseb illi dan il-fatt jawgura tajjeb għall-futur. Aktar kmin illum semmejt li kont medded minn xi ħadd issib din is-sitwazzjoni hija komuni, ġifieri tħossok inti ġieli tibża dan ix-xogħol li qed tagħmel. Tibża forsi għedek xi ħadd. Ninkwita għall-familja tiegħi. Sfortunatament il-każijiet ta' theddid huma frekwenti ħafna. Issib minn kollox kien hemm persuna li saħa sitra taħt interrogazzjoni tal-pulizija mettiet illi kienet akkwistat informazzjoni dwar il-familja tiegħi, dwar ulidi u dwar il-mara billi segwitna fil-knejjes nhar ta' ħadd biex issir taf kemm għandi tfal, fatt li miżewweġ, mbagħad kont tista' tiddini permezz ta' jittri anonimi.
u kien hemm bosta teddit oħra, jiena rrid ngħid li kull teddida li wasket li jiena dejjem irrapportajta lill-pulizija u eżiġejt it-tieħed azzjoni u kull darba li allura ħadt azzjoni ta' dak tip, il-persuni kollha li jiena irrapportajt kollha ġew ikkundannati mill-qrati kriminali ta' pajjiżna. Qatt jħossok tibża imma tibża? Ninkwita għall-familja tiegħi għaliex naturalment huma leżis ħaġa li għandi u ma nixtiex illi jġirhom xi ħaġa. Irrid ngħid illi xi kultant it-teddit jiġi anke minn ġewwa l-istituzzjonijiet kelli każ partikolari qatt metta pubblikament, però kont kellimtu l-Kummissar tal-Pulizija dwarha fejn uffiċjaloli tal-Pulizija kien iddidni. U l-każ kien ġie investigat u insistejt li nkunna fil-verità kollha, dan l-uffiċjaloli tal-Pulizija kien ġie interrogat, kien prevala ruħu mid-dritt ta' silenzju, qas kien ta' tweġiba, qas kien ta' rendi kont lill-korp tal-Pulizija tat-teddid li kien għamel fil-konfront tiegħi, u dan kien għamlu għaliex inkont qed nipprotesta billi għandha tliet ijiem tlettilieli u tlettijiem qudiem il-Kwartieri Ġenerali tal-Pulizija u dan appretenda li jiena nieqaf minn dik il-protesta tiegħi kontra l-Kummissar tal-Pulizija. U jiena esiġejt illi tittieħed azzjoni fir-rigward dall-uffiċjal tal-Korp tal-Pulizija dan ma tax tweġiba għall-allegazzjonijiet tiegħi u sirt naf illi f'daw il-jiem irriżenja mill-Korp tal-Pulizija. Qatt tħoss li għandek bżonn il-protezzjoni tal-Pulizija? Iva, sfortunatament din hi xafra ta' qatta minn żewġ naħat fis-sens li kummenti pubbliċi li nagħmel jistgħu jkunu ta' ħsara għalija nnifsi u għall-familja tiegħi. Allura kolli niżensew il-kliem li ngħid. Però ngħid biss li nixtieq li korp tal-Pulizija jieħu dil-materja iktar bis-serjetà, għaliex min jissodisfatt le kif il-korp tal-Pulizija qiegħed jitratta dan is-suġġett. Kemm il-darba tintaqgħu bħala Repubblika u għandkom post fejn tintaqgħu? Iva, l-ewwel aħna għandna uffiċċju fejn li minnu aħna naħdmu, aħna naħdmu flimkien kuljum ħin kollu għaddejjin naħdmu flimkien. Imbagħad ikonna laqgħa tal-Kumitat Eżekuttiv darba fil-ġimgħa jew fil-ġimgħatejn fejn naturalment nieħdu kondizzjoni tas-sitwazzjoni niddeċidu x-xogħol li jkun ser isir fil-ġimgħa jew ġimgħatejn ta' wara. Barra minn hekk ikonna laqgħa ġenerali ta' kull sena u kull sentejn ikun hemm bidla fil-Kumitat Eżekuttiv u ikun hemm naturalment deċiżjoni dwar il-President u l-Viċi President ta' l-organizzazzjoni. Inti tħoss, Dr. Aquilina, li għandek membri fir-Repubblika jew nies attivi li ġejjin mill-kamp Laburista? Mela, aħna l-ewwel nett ma nagħtux każ dak li jkun minn fejn jkun ġej. Aħna li nitqolbu commitment li l-prinċipji u l-valuri illi aħna nħadmu, ġifieri l-prinċipji tad-demokrazija, tas-saħħa tad-dritt, tad-drittijiet fundamentali tal-bniedem. Jiena naħseb għandna membri ta' kull twemmin politiku. Naturalment nixtieq li jkollna iktar li ġejjin minn twemmin Laburista, palma nixtieq li jkollna minn kull twemmin possibbli li jeżisti f'pajjiżna. Li naf huwa illi qegħdin nipperswadu naslu iktar anke fuq id-naħa tal-Partit Laburista. U llum il-ġurnata hemm iktar persuni anka uħut imdaħlin fil-politika illi l-inna jkellmuna għaliex jafdawna u jaraw li aħna qed nagħmlu xogħol pożittiv għal pajjiżna. Imma ma tistax diskrivi r-Repubblika bħala partit politiku sewwa? Le, u anzi aħna bl-istatut tagħna għandna projbiti milli nappoġġjaw xi partit politiku jew xi kandidat. Ma jfissirx li ma niddialogawx, jiena nfittex li niddialoga ma kull partit politiku ma kull politiku. U rrid ngħid illi jiena f'dal-aħħar snin iltqajt mal-kapijiet kollha ta' kull partit politiku.
l-tajt mal-kapijiet tal-Partit Nazzjonalist, l-tajt mal-kap tal-IDPD, l-tajt mal-Prim Ministru Roberta Bela, jina niprova nil-taqma kulħadd għax jien nemmen li l-prinċipju l-valuri li aħna nimbottaw il-qudiem huma prinċipju valuri li kulħadd għandu jiġieli tal-jum, u naturalment jien nipprova nagħmel lobbying fuq dak li temmen l-organizzazzjoni tagħna. Sfortunatament, mhux dejjem issib l-appoġġ li tixtieq minn ċertu kwartieri. Ħansemmi eżempju. Aħna fl-inkjesta pubblika dwar l-assassinju ta' Defrin Caron Galizja konna minna numru ta' suġġerimenti. Fost l-oħrajn konna suġġerejna li il-Parlament Malti jadotta leġiżlazzjoni kontra l-mafja. Għaliex il-mafja mhix reat f'Malta li tifforma l-mafja, jekk il-mafja toqtol, il-qtilu huwa reat, però l-assoċjazzjoni mafjuża għadha mhix reat. U allura l-Pulizija ma tkun tista' tagħmel xejn jekk issib organizzazzjoni bħal din f'Malta. L-inkjesta, il-membri tal-inkjesta, tal-bord tal-inkjesta tliet imħalfin, aċċettaw bosta minn daw is-suġġerimenti tagħna inkluż din. U poġġewha fir-rapport finali tagħhom. Il-Partit tal-Oppożizzjoni, il-Partit Nazzjonalista, għamel tiegħu din ir-rakkomandazzjoni u għamel sew. U permezz tal-Avukat Jason Azzopardi u l-Avukata Teresa Comodini Kakija li dak iż-żmien kienu membru parlamentari kienu għamlu sensila ta' abbozzi ta' liġi li preżentaw fil-Parlament, inkluż din. Il-biex ikollna liġi kontra l-mafja. Ħaġa li aħna faħħarniha. Il-Prim Ministru f'dak il-moment irrifjuta li jiddiskuti daw l-abbozzi fil-Parlament u mbagħad meta ġew diskussi votaw kontrihom. Għax qal illi jekk l-Istat Malti jkollu liġi kontra l-mafja jkun ifisser illi l-Istat Malti huwa stat mafjuż. Bil-kontra, proprju meta kont Bolzano ġimgħu nofsilu fl-Università ta' Bolzano u kelli quddiemi diversi ġenerali tal-Karabinieri, tal-Armata u oħrajn, spjegajtilhom propju din u baqgħu skantati għaliex huma jafu x'huma propju kienu l-ewwel stat li kellhom liġi kontra l-mafja. L-istat ikollu liġi kontra l-mafja ifisser li qed jiddikjara ruħu kontra l-fenomenu tal-mafja u qed jagħti lilu nnifsu l-għodda biex jiġġielda. U allura tħassibni ħafna jiena li jkollna Prim Ministru illi ma jridx tali liġi x'qed jibża il-Prim Ministru milli jkollna liġi kontra l-mafja, x'qed jibża pereżempju illi jkollna liġi ta' dak li jgħidulu wealth ordinance orders. Ġifieri liġi illi tippermetti lill-awtoritajiet Maltin illi jekk ikun hemm min għandu ġid kbir illi huwa nspjegabbli immuru fuq u jistaqsu imma jgħidulhom min tidal ġid kbir, min fejn ġibtu? Għaliex u hekk ma jkunx jista' jispjegah, allura l-istat joħodulu. Rajna aħna illi l-persuni illi nstabu ħatja b'ammissjoni tagħhom stess illi kienu l-eżekuturi materjali tal-assassinju ta' Defrin Caron Galizja, rajna illi tnejn minnhom kellhom ġid illi ma setgħux jispjegawh. Dawk kienu officially unemployed. Li kieku l-awtoritajiet Maltin ħadu passi u kieku kellhom l-għodda biex jieħdu il-passi meħtieġa, qabli kieku defni ma kienx tinqatel. Daqstant huma importanti li ġijiet bħal dawn. Grazzi li qed issegwu il-programm, Sinjuri, dak kien l-ewwel parti ta' intervista ma' Dr. Robert Aquilina li huwa l-President ta' Repubblika. Jekk għandkom xi kummenti batuhom bħassoltu fuq il-WhatsApp permezz tan-numru li jidher fuq l-iscreen. Qabel ma ngħaddu għal waqfa